F'Witinċita dik li qabel kienet isservita mixtla ta' konsorzju privat responsabbli mit-tisbieħ tat-toroq arterjali issa tinbidel fi spazju miftuħ għal pubbliku mifrux fuq medda ta' 20 tomna. Bħala parti mill-ħidma tal-Aġenziji Project Green u Ambjent Malta fit tliet ġimgħat li għaddew tneħħew xejn inqas minn 370 tunellata ta' skart li jinkludu fost l-oħrajn it-tneħħija ta' speċi invażivi u s-serer li ma kellhomx użu. Ma' TVM News, Filip Aquilina mill-Aġenzija Project Green iddeskriva bħala delikata l-ħidma ta' dindif li saret f'Witinċita. L-areas kienu memlin kollha miksin bil-weedmet, b'tapit li fuq kien hemm iż-żrar, jiġifieri kellu jitneħħa żrar għalih, it-tapit kellu jitneħħa għalih, ħafna xogħol hekk. Kien hemm kanen mwaħħlin ġol konkos ġol ħamrija, jiġifieri inti ma tistax tarmi l-ħadit mal-konkos, allura kellna nqogħdu nkissru l-konkos minn mal-ħadit. U ovvjament kull tip ta' skart mar intrema kif allokat. Id-direttur ta' Ambjent Malta Josjen Muscat spjegat li bħalissa dejn it-ħejjiet sabiex jinkisbu l-permessi meħtieġa sabiex dil-medda art tinbidel fi spazju miftuħ għal pubbliku. Hawnhekk huwa post miftuħ u post miftuħ jirrikjedi hawnhekk tista' tilab ġifieri post fejn tista' tagħmel piknik fil-miftuħ, ħanħallu areas li huma miftuħin biex dak li ikun jista' jtajjar it-tajra, ħanħawlu kemm is-siġar kif ukoll l-arbuxelli, ġifieri dak li jkun jista' joqgħod ukoll bil-qiegħda l-kwiet fid-del kif qegħdin aħna issa. Ovvjament tista' tqatta ġurnata ta' relassament komda mal-familja. Fil-Parlament, il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli spjegat li wara taħdidiet mal-konsorzju il-ġdid intlaq ftehim sabiex din l-art li kienet parti minn sħubija bejn il-Gvern u l-privat tingħata ħajja ġdida u tinfetaħ għad-gawdija tal-familji.